Stephen Micallef, raġel ta' 43 sena minn Naxxar, tressaq il-qorti akkużat li meta kien għall-kaċċa spara fuq tajra protetta u għametta l-akkuża u qal li spara fuq din it-tajra għax fixkila ma' gamima. Il-każ seħ l-erba' filgħodu fil-Manikata u dak li seħ kien irrekordat fuq filmat li ttieħed minn attivisti tal-BirdLife. Il-pulizija li din ikunu fl-eliqi bi preżenza qawwija waslu fuq il-post u sabu t-tajra maqtula. Jidher li l-pulizija kienu assistiti minn xi persuni li raw li ir-raġel jispara u fit-tlieta ta' wara nofsinhar ir-raġel kien tielet tarax tal-qorti biex jaffaċċja l-ġustizzja. Il-Maġistrat Aron Buġeja kkundannah biex iħallas €2,500 u jissospendilu l-liċenzja tal-kaċċa għal 3 snin u nofs. Fid-dawl li din it-tip ta' tajra magħrufa wkoll bħala Sultan il-Gamim tinsab fi skeda wieħed, il-multa hija l-ogħla li seta' tkun imposta fuq ir-raġel bil-Maġistrat jgħid li rid jibgħat sinjal qawwi. Il-Gvern jirreaġixxa dan il-każ u qal li dan huwa prova ta' kif l-infurzar qed jaħdem mod effettiv u immedjat. Fakkar kif kull min jinqabad jikser il-liġi mhu se jsib ebda ħajta ken u se jkollu jaffaċċja fost iktar pini ħorox fl-Ewropa għal dan l-att kriminali. Il-Gvern tenna twissija li jekk ikun hemm illegalitajiet flagranti li staġun jitwaqqaf. Intant immedjati kienu reazzjonijiet tal-qdiet tal-kaċċaturi għal dan il-każ. L-għaqda kaċċaturi San Ubertu referit għall-każ u fil-waqt li kkundannatu qalet li tippretendi li r-raġel jeħel il-pini ħoros stabiliti mill-liġi. Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti wkoll qablet ma' dan u qalet li jekk huwa membru tagħha se tissospendih b'mod immedjat. L-FKNK qalet li mi se tħalli lil ħadd li bl-egoiżmu tiegħu ikisser dak li nkiseb bir-referendum. Iż-żewġ għaqdiet appellaw ukoll il-pubbliku biex jirrapporta kull abbuż il-pulizija fuq in-numru 119.